Waqt li kienet jindirizza l-Parlament għall-ewwel darba bħala kap tal-Oppożizzjoni, Simon Busuttil qal li jrid li l-Oppożizzjoni tkun waħda b'saħħitha u li tiskrutinja lill-Gvern u tagħmel il-kritika qawwija tagħha. B'kuntrast mal-mod kif aġixxiet l-Oppożizzjoni meta kellha opportunità li tikkopera mal-Gvern, huwa qal li kien lest li joffri kooperazzjoni fl-interess tal-pajjiż, imma dan taħt ċertu kundizzjonijiet li jipprivileġġjaw lill-Oppożizzjoni. Huwa sellem ukoll l-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi. Intant waqt il-programm One Breakfast l-opinjonista Austin Samut iddeskriva lil Busuttil bħala bniedem umli u li jaf x'qed jagħmel għal fatt li fl-aħħar snin kiseb appoġġ kbir. Dan meta fl-ewwel votazzjoni għal ħatra ta' kap tal-partit, Busuttil ma rnexxilux iġib l-ammont ta' voti biex ikun elett fil-kariga. Però wieħed ma rridx jinsal li mbagħad Simon Busuttil l-ewwel ħaġa għandu rekord assolut ta' voti fil-Parlament Ewropew. Straordinarju. Min-naħa tiegħu l-opinjonista Enzo Mintoff jgħid li għalkemm Busuttil huwa l-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista, kulħadd jaf xi jsarraf Busuttil għax kienu li mexxa l-aħħar kampanja elettorali nazzjonalista, kampanja li waslet għall-ikbar telfa elettorali fl-istorja f'pajjiżna. Din il-ħatra tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista u ovvjament ġifieri li ġib magħha wkoll il-kariga ta' kap tal-Oppożizzjoni ġiet viċin ħafna ta' elezzjoni ġenerali fejn Simon Busuttil ma kellux rwol sekondarju, ma kellu rwol primarju. U allura sa ċertu punt nafu wkoll xi sarraf f'kampanja elettorali. Mistoqsi dwar il-kwalitajiet politiċi ta' Simon Busuttil, l-opinjonista Enzo Mintoff jgħid hekk. Ġifieri dina battuta verament. Għamel appell lill-nazzjonalisti biex jiddefendu l-fidi tagħhom saħan sitran kaġol ħanut tal-grocer, dawn ma' dikjarazzjonijiet. Isom ġejjin mill-politika tal-passat, il-famuża klip tal-politika tal-uċuħ li taraf lill-politiku minn wiċċu mhux minn dak li jgħid jew minn dak li jemmen fih. Dawn ma' affarijiet li jista' jkun li kien naif, jista' jkun li kien għadu mhux matul biżżejjed għal din il-kariga, però skont diversi opinjonisti u osservaturi politiċi, mill-ewwel diskorsi tiegħu Simon Busuttil għadu ma tax prova li taħt it-tmexxija tiegħu il-Partit Nazzjonalista jaqra s-sinjali ta' żminijiet u jwettaq il-bidliet skont l-aspirazzjonijiet tal-poplu Malti u fl-interess nazzjonali.